Kien għadu ħalib ommu fi snienu meta kien beda jaħdem il-presepju flimkien magħuh il-kbir. Is-snin gerbu minn tfajjel ta' 4 snin bin-namra lejn il-miliet sar żagħżugħ li beda jikkollezzjona l-pasturi. Għandu kollezzjoni minn madwar id-dinja, iżda bisfortuna beda jenduna li l-pasturi lokali kienu qed jiġu skarsi. Minn hemm bdiet ħidma oħra għal Pawlu Muscat, karkaris li minn 24 sena beda jaħdem il-pasturi tipiċi Maltin bit-tafal. Bdejt nagħmel is-sett oriġinali tal-pasturi li nagħmel jiena, illi qed nipprova nkun b'karattri Maltin fil-presepju Malti. Kif kienet il-ħajja ta' missirijietna qabel it-tieni gwerra dinjija u eżatt wara t-tieni gwerra dinjija, meta bdew jiskarsaw il-pasturi Maltin. Meta żorna lil Pawlu fil-post li fih jaħdem diversi settijiet ta' pasturi, spjegana l-proċess ta' kif jaħdem il-pasturi. Il-forma tkun tal-ġibs verġni, tippressa t-tafal fil-forma, taqlaħħa, itnaddaf u żżid l-idej u l-aċċessorji li jkollok bżonn. Minn forma waħda ġieli toħroġ 7 pasturi differenti. L-iskultur tem jgħidilna wkoll li fost pasturi oħra mitluba hemm id-daqqaqa Maltin li dawk huma xi ħaġa tradizzjonali Maltija fejn għandek setta mużiċisti tipiċi Maltin bit-tambur, l-orgni, il-kitarra u ż-żaqq.